Għandhom diversi praspa li ntaqgħu magħhom ġew waħda minnhom malajr. Dina mhux darba jiena jifriġrat li. Morta ħabbat il-bib joħroġ xi ħadd jgħidli għadhom kemm ġew jiġbru ta' teġa. Mhux darba oħra. Ikun hemm jifriġ ħadd jkun jaf li politiku jgħidli tux sib fred tax li qed nivvota fred. U ma jsibniex fred, mela ħafna kemm se votani. Jina l-istess ħaġa ħafna drabi, l-ewwel bej Vassallo u Kassol, bonġu Dottor Vassallo u l-ħarri jgħidu Dottor Kassol. Ma l-għar waħda kienet qed nitkellmu f'riċeviment u qed jgħidli għax intom veru nammirakom għax għandna bżonn it-tielet parti tax ma jistax ikun inkomplu hekk, insomma, qed inkompli faħħarna u nabas l-aħħar għalli grazzi u komplu hekk ta' Dottor Sant. Ma jtejx. Morta la wieħed lista. Kien madur miskin. Għalli, għamil li pjaċix li pakket għerettini. Maċ rajtu pakket għerettini, jenu. Ma tellajtulu. Tajtu l-għerettini, jettu sejja tlaqt jen. Għalla daġi siħba, għall-isma. Għalli, istja, għalli mit, għetlu mit, għetlu ġara jen. Għalli, għalli, kienem ċaħat ta' għerettina, għalli mu supposti għoġodi, ma tkellim ċej. Għadaj t-għol tal-isma. Mor doppju. U minn dik il-għallaw, il-ħat ma nuħu xej, nistar. Iktar waħda klassika, jiġi wieħed għandi, għalli isma jien għandi grocer, qed nipprova noqgħod attent biex ma nikxifx identità tiegħu, din ġrat veru l-mara qiegħda taf minnu, għalli jien għandi grocer, għalli taf kemm jien nazzjonalist, għalli m'għandi store. Għatlu minn fejn nġibulek l-istor. Għalli hemm bus stop tal-ġebel, għalli kiku tirranġa li nala qabxater għalli u nużab bħala stor. Għatlu inti bis-serjetà tajli għalli mela, skulli bis-serjetà. Ġifieri din ġrat veru naf il-persuna minnu u probabbli dak jgħid li Mario Gallia ma qdinix. Fis-sajf kont għawdex kubrazzjoni mort da supermarket u meta mort inħallas insomma kien hemm di sales girl u minn taħt il-lajn isa inħasdet. U fsalt minnhom qalt li ħsibtek il-Prim Ministru. Għattila, Michael, għattli ħuħ. Għattli mela ħanajdlek u bditt taqla l-insomma l-affarijiet biex najdil. U l-ispar oħra, mort nara mara. Mort fissara nara mara. U kif rajta ħira, ċerġet wahda għatli għaw, dot, tisma għatli, dot. Għattawna ħna jien. Għatta xaddem bżon, għatli għara nidaq xej, bis nidaq xej. Għatli la jira minix tabi. Għatli kol, u bditt tajjarni. Bisis niftakar darba minnhom kont qiegħed ġewwa l-Marsa qed inħabbat il-bibien tan-nies u ħareġ li kelb minn ġol grada għitim li idea kelli nagħmel xi 3 punti. Darba minnhom niftakar kont Witilajn u mort ġodar. Did-dar kienet kellha parapet twil ħafna. U ħabba ċempilt il-qampina u ma fetaħħat jekk ħannolli dil-grada jien di grada biex tidħol timxi fil-parapet. U malli nolli l-grada ma nafx minn fejn ħarġu sewx tiklieb daqsiex. U daw il-klieb jina l-ewel ħatqataxet ħajamlu għalija, xamlu għalija li ma taw kasi assolutament xejn u lebtu l-barra kemm ili ngħidlek u ħarbulu l-da jien. Wara nofs minuta nara l-darraġi l-anzjan daqsxejn. X'għamilx li ħarbuli dawk issa. U tittarana nirġu ma' Witilajn kollu biex naqbdu dawn iż-żewġ tiklieb msarni f'saqajja li da mhux tal-li ħaġġeb il-voti u tal-li da se jżiddi fil-ktib l-iswed tiegħu u jgħidli ara darzaq li law.